Ekku, ekku. Mela, konna qegħdin ngħidu illi għax inti nofs li kelti għal ġej mill-proteini, dan ikun ifisser illi madwar 25% minnu ġismek dak diġà qed jaħarqu tajjeb. Għax ġibnihom il-protein. Għax ġibnihom il-proteini. Allora dak li jkun jgħidli, mela ma nikolx protein biss jien ħanaħraq kemm nista'. Kollox għandu loku, kollox għandu postu. Mela l-karozza jiena ma ngħidx pereżempju ħanti għal petrol biss. U bat ninsila z-żejt u ninsila l-ilma għax importanti u koll. Ekku. Vera l-aktar importanti l-fuel biex nimxi imma l-oħrajn għandhom xogħolhom u koll. Mela kollox għandu postu. Imma di biex turina illi mhux sempliċement aħna l-iktar importanti noddu l-kaloriji. Għaw dil-mentalità u tkellimniha ħafna drabi. Ida l-pakket 40 calories kull ma fih. Alright, nifhem il-kunċett illi aħna ma rridux inżidu l-kaloriji jew niklu aktar milli naħarqu, ġifri qogħdu attenti. Però skont minn fejn jiġu. Iġifieri għal-mod tal-kelma mhux ħataqa' d-dinja illi jiena ħadd xi 100 kalorija żejda. Bħal dawk il-100 kalorija ġew minn ikel naturali, iġifieri il-maġġoranza tal-ikel tiegħna kien naturali. Vera tgħidli forsi inqas daqsxejn inqas milli kieku ma qbilx dak il-limit. Vera. Però l-ikel naturali speċjalment għandu ħafna vitamini, minerali u ġiet ieħor li tina il-ħajja. Tajjeb? Mela dik importanti wkoll. Taxxaw il-kont ħalli għal wara l-break jien. Mela, ħalli għal wara l-break. Ġifieri ħana qbiżha apposta, thank you. Imma, li kont qed ngħid, mela ejja ngħidu issa, jiena u inti identical twins, tajjeb, niżnu l-istess. Jiena pereżempju s'issa tajjart 2 kilos, inti 5. Mhux neċessarjament ħajsir li ħanajt, imma hija waħda mill-options li jkollna. Illi jiena aktar issa wasalt biex ikolli modifika ta' kemm niekol. Mela jista' jkun nutritionist jgħidli isma' ħatibqa' tikol l-istess imma ħatamel bħal Stef inti nofs li kell issa ġibu minn protein. Dak diġà huwa pass il qudiem. Però jiena jista' jkun ukoll tgħidli inti Stef ħatibqa' fejn inti bħala kaloriji għax għadek miexja. Fil-każ toħtok li jiena ta' parsi ħatnaqqas li pereżempju mill-karboidrati jew mix-xaħmijiet. Iġifieri mhux għax di tkun ħażina fil-bidu, imma il-ġisem jadatta u għandu bżonn